L-għodwa tajba lil kulħadd. Għandi avviż imma hemm il-karozza ACO 084 qiegħda quddiem il-Bolard kif jogħġbu jneħħiha għax hawn xi ħadd irid joħroġ minn hawn ġew bil-karozza tiegħu. ACO 084. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Ħut inġbarna flimkien biex nibdew ġurnata u nibdewha din it-talba hekk għażiża u qaddisa. Inġeddu dak li Ġesu beda jagħmel mal-Apostli l-aħħar ikla. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu. Min-naħa tiegħi se nofdi l-qudisa r-Ruħ Fader Gigi Camilleri Ġeżwita u l-missjonari li dan għadda ħajtu l-Indja. Biex inkunu denji u niċċelebraw kif jixraq l-Ewkaristija jew niċċekknu qudiem il-mulej u nitolbuh jaħfrilna. Ngħidu flimkien nistaqar l-Alla li jista' koll u li lkom ħut li jien għadni btħaft bil-ħsieb bil-kliem bil-emi billi ħallejt miri ħtijat tiegħi. Għalek nitlob il-imqazza Marija dejjem l-anġli u l-qaddisin kollha. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu. Fit-tjubitek mulej ħares dejjem il-familja tiegħek u kun int l-għajnuna u l-qawwa tagħha għax m'għandex tama oħra ħlief il-grazzja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Meta Alla ħalaq is-sema u l-art, meta kienet ma hemm ebda xitla tar-raba fuq l-art, meta ebda ħaxix tar-raba ma kien għadu nibet għax il-mulej Alla kien għadu ma bagħatx xita fuq l-art u l-bniedem ma kienx hemm biex jaħdem l-art, minkejja l-ilma tiela mill-art li seta saqqi l-wix kollu tal-art tal-mulej, il-mulej sawwar il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu fim nifseħ nifs il-ħajja u l-bniedem sar ħlejqa ħajja. U l-mulej Alla ħawel ġnien fil-Eden, in-naħa tal-Vant, u qiegħed hemm il-bniedem li kien sawwar. U l-mulej Alla nibbet mill-art is-siġar kollha li jpaxxu l-għajn u bnina għall-ikel. U s-siġra tal-ħajja f'nofs il-ġnien u s-siġra tat-tarif it-tajjeb u l-ħażin. U l-mulej Alla ħall il-bniedem u qiegħdu fil-ġnien tal-Eden biex jaħdmu u jħarsu. U l-mulej Alla ordna lill-bniedem u qallu: mis-siġar kollha tal-ġnien tista' tiekol, imma mis-siġra tat-tarif tat-tajjeb u l-ħażin la tikolx minnha għax dakinhar li tiekol minnha żgur li tmut. Il-kelma tal-mulej. Bierek ruħ tiegħi il-mulej. Bierek ruħ tiegħi il-mulej. Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta, bis-sebħ u l-ġmiel inti mlibbes, bid-dawr bħal mantell inti mkebbeb. Flimkien bierek ruħ tiegħi il-mulej. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqtu. Inti tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jixbgħu bil-ġid. Bierek ruħ tiegħi. Jekk teħdilhom in-nifs imutu u lejn it-trapp jerġgħu jmorru, malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti iġġedded il-wiċċ tal-art. Alleluja.
il-kelma tiegħek hi l-verità. Għaddisna permezz tal-verità. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu raġa sejjaħ in-nies lejh u qalilhom: Isimgħuni intom il-koll u ifhmuni. Ma hemm xejn minn barra li meta jidħol fil-bniedem itebbew, imma dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtabba il-bniedem. Meta ħalla n-nies u daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsewh fuq din il-parabola u Ġesu qalilhom: Intom ukoll daqshekk bla moħħ, ma tifhmux li xejn ma jista' jtabba l-bniedem minn dak li jidħol ġo fih minn barra. La darba dan mhux fil-qalb imur iżda fl-istonku biex imbagħad jintrema fil-ħofra. B'hekk wera li l-ikel kollu hu safi. U qalilhom: dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtabba lill-bniedem. Għax hu minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu ħsibijiet il-ħżina, iż-żina, is-serq, il-qtil, adulterju, ir-rejba, il-ħażen, il-qerq, il-libertinaġġ, l-ejra, il-malafama, is-supervja u l-bluwa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u dan itabba l-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Kont se ngħid xi ħaġa fuq l-ewwel lezzjoni tal-Ġenesi sabiħa ħafna hemm xtejt, imma ħanejt kelma fuq il-Vanġelu. Il-Vanġelu. Inqasam fit-tnejn il-Vanġelu. Dak li huwa minn barra estern u dak li huwa minn ġewwa intern. Dak li huwa estern. Dan il-poplu kellu ħafna tradizzjonijiet li dawn jintirtu minn għand bnedmin oħra, allura ma jorbtux, mhux bħal ma jorbot il-kmandamenti, għalhekk b'kollox bejn kmandamenti, preċetti u tradizzjonijiet kellhom 613. Allura hemm differenza bejn grat u grat. Issa Ġesu qed jitkellem fuq dawn it-tradizzjonijiet. Waħda minnhom hija din li ċertu laħam u anki ċertu ħut ma setgħux ikluh il-lut. Anki ħut. Meta band oħra Ġesu fil-Mattew kapitlu 13 jgħid xeħtu x-xibka l-baħar tellew u bdew jażlu l-ħut, dak għalhekk li ma tista' tiklu u li ma tistax tiklu. Il-kelma l-lodija hija kosher, forsi ġeli smajtuha kosher. Il-laħam tal-ikel tal-lut jagħmel. Issa Ġesu qed jgħidilhom, isimgħuni. Dan il-kwalità ta' ikel dan m'għadux jgħott. L-ikel kollu u safi. Tistgħu tiklu l-ikel kollu. U għallhom minn għaliex, għallhom għax fin tikol dik il-biċċa laħam u dik il-biċċa laħam. Jagħmellek tajjeb għal ġismek imma żejjed għat-toilet, imma dak daqshekk ma tebbekx, daqshekk ma għamellek xejn ħażin. Sewwa, dik hija l-ewwel parti tal-Evanġelu. L-inkwiet ġej it-tieni parti. L-inkwiet ġej it-tieni parti. Dak li joħroġ minn ġol bniedem
daku li tebba l-bniedem għax minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem, mill-qalb iċ-ċentru ta' kollox. U dan mhux xi interpretazzjoni jew xi ġurnal qed jgħidu l-Vanġelu, qed jgħidu Ġesu. U semmi 12 il-tfixkejl. X'joħroġ mill-qalb tal-bniedem? Ġesu qed jgħidu ħuti ta' Ġesu. Issa jew nemmnu fil-Vanġelu, jew nemmnu f'Ġesu, jew inkella għadek il-bot. Għadek il-bot tista' tċabċab u tista' tispara u tista' tdoqq u tista' tisfen. Il-Vanġelu ara x'inhuma, isemmina 12 Ġesu. L-ewwel waħda iż-żina mill-ewwel, number 1. Iż-żina, il-ġisem, ma taksewx iż-żina. Is-serq għax daqsxejn kulow mhux bħal tiegħek tħaddmu kemm trejt u tħallsu is-serq. L-inġustizzi soċjali, wow, taf, il-qtejl jista' jkun bis-sikkina u jista' jkun bil-sienek qed toqtol, il-malafama, il-kalunja, l-adulterju, ġejja bomba oħra, ir-reba, m'għandna xeba. Imma sanieħu iktar minn ħadd ieħor ġodak it-tebut mija kien. Ir-reba. U minħabba r-reba għaddiju talb u għaddiju u d-disa nar taħat u ir-reba. Jibqa' sejjer il-qerq, il-ejra, il-malafama, dan Ġesu qed jgħidhom l-aħwa ta' is-supervja, il-bluwa, id-baħrejt, waħda wara l-oħra. U jikkonkludi, dal-ħażen kollu, minn ġewwa joħroġ. U dan itabba l-bniedem. Mena l-Ġesu dal-għodu nirringrazzjaw. Għax qiegħed jiftħilna ħafna għajnejna, Ġesu nirrepeti ta' Ġesu jiftħilna ħafna għajnejna biex noqogħdu attenti. Ħalli nimxu fit-triq it-tajba, it-triq tal-Vanġelu u nsalvaw ruħna. Dak kollox. U nsalvaw ruħna bil-wifqa. Ejjew inres u t-talb tagħna lil mulej fiduċjusi li jirsmana għall-Knisja mqazza tiegħek biex intmexxija l-qudiem fit-tagħlim tiegħek. Nitolbu għall-missjonarji. Għandna semmejna l-eżempju ta' Gigi Camilleri għamel ħajtu l-Indja jgħallem għall-missjonarji biex ixandru l-Vanġelu ta' Kristu. Nitolbu għall-morda u dawk li jduru bihom biex jarfu jagħmlu din l-opra ta' karità b'imħabba kbira. Nitolbu għal paċi fid-dinja sabiex tirrenja l-għaqda u l-imħabba fost il-bnedmin. Nitolbu dawn it-talbiet mulej nresquhomlok permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Tak mi tajt
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dan il-frott tal-art maħluq minnek bħala għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għamel li minnu jsir għalina is-sagrament tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u tal-ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li bgħattilna l-ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra d-dnub biex hekk tħobb fina dak li int ħabbejt. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin infaħruk u intennulek bla eda qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs. Radlek il-ħajr, qasam ta' id-disċipli tiegħu għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kilaħal kalċi, reġa radd il-ħaj, tali disċipli tiegħu qal, ħudu biex xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi, u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qaddej tiegħek Fader Gigi Camilleri u l-missjonari. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu il-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Sant kull ġieħ
u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna namlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek inħallilkom is-sliem. Natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn il-paċi. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Dannu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen jien aħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf.
jitolbu. U Alla inti ritna nieħdu sem minn ħobża waħda u kalċi wieħed. Għatina li nkunu l-kol ħaġa waħda fi Kristu biex naħdmu ferħana għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missieru li ben u l-Ispiritu Sant. Slim għalik Marija bi grazzi minni għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi minni għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi minni għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Madonna ta' Pini Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. Madonna